aħna qegħdin familja kbira, met it-tfajla tiegħi għandha 3 tfal. Kemm għandhom żmien tfal? It-tfal għandhom 16, 13 u 11. It-tfal kienu minn relazzjoni differenti, ġifieri kif qed tara il-pis tal-ħajja huwa daqsxejn kbir, għandi responsabilità kbira, meta tħall f'din relazzjoni kont naf x'ħajkunu responsabiltajiet li għandhom, però happy ħafna, it-tfal iħobbuni u jirrispettawni. Jiġu l-boxing ukoll għandu wieħed minnhom li huwa tajjeb ħafna li forsi tara l-Facebook il-ħin kollu nippostja fuq u Delsin huwa prospett tajjeb ħafna u nemmen li jista' jagħmel xi ħaġa tajjeb, però U ta' kemm daħlu f'ħajtek, kemm kellhom żmien? Inna 5 snin, ġifieri xi Kemm 12 kellu il-kbir kellu 12, tan-nofs kellu xi 9 naħseb? xi 9 u l-ieħor kellu xi 6 għandihom. Inti mort minn single, tgħix ma' ommok u l-ex, Jien mort met. daqqa waħda missier ta' tlieta. Eżatt, mort from single to be mommy's boy. Literalment il-mami tagħmel li kollox, ġifieri jien immur id-dar, niekol, norqod u ninħasel għal being a father figure ta' 3 tfal. X'fissret dik il-qabża? Xi qabża mhux qed ngħidu t-tifel, qed ngħidu 3 tfal, u etajiet li diġà kulħadd jaf kull min għandu tfal, qed ngħidu xejn daqshekk, etajiet li jiġu challenges tagħhom. Bħal kull età ta' jiġifieri. Ħafna u anke kellna challenge kbira l-bidu kif ħanejt l-ommu missieri kien challenge kbir. Għax ommu missieri huma dejjem kienu hemm għalija, dejjem ħallewni nagħmel ir-rid u jissapportjawni fid-deċiżjoni anke meta mort l-Awstralja jissapportjawni biex immur, però mhux qed ngħidlek mhux imdejqin, kienu mdejqin. Missieri old school ħafna kif ġajetlek, jiġifieri dejjem xogħol u kien li jipprovdi l-flus għall-familja u jħalli l-familja kontenta, però qatt ma kien jinvolvi ruħu fil-mental health, qatt ma tkellimna miegħu fiċ-challenges tal-ħajja. U kif mort ngħidu li qed noħroġ ma' tfajla bi 3 tfal, fimni, għalli x'qed tagħmel, fimt? Inkwieta, għax għalli t-tfal ħadd tkellimhom jgħidulek inti tindaħalx għax inti m'intix missieri, fimt? Tiġri wkoll. Tiġri hu, fimni. Rari ġrat Jiena aħna. nħobb ngħid li jekk inti missierhom ħajdulek aħjar kelli missier ieħor. Eżatt. Għax il-verità hija li kollha kemm aħna ma nixtiequx min jindaħlilna.